Fl-iskola primarja ta' San George f'Ħalqormi għaddej xogħol ta' manutenzjoni li se jkun lest sakemm l-istudenti jirritornaw l-iskola għas-sena skolastika li jmiss. Apparti hekk qed isiru preparamenti sabiex jibda xogħol ta' manutenzjoni straordinarja bilan li l-istudenti jkollhom skola mill-aqwa. Dan stqarru l-Ministru Clifton Grima fid-dawl ta' rapporti fil-medja li fihom ġie rrappurtat li ma sarux xogħlijiet fuq din l-iskola. Għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Ministru għall-Edukazzjoni wieġeb hekk. Fl-iskola ta' Ħalqormi San George għaddej palma għaddej ġoskejja l-oħra xogħol ta' manutenzjoni ġenerali. Dak ix-xogħol le mhux il-każ dak ix-xogħol ħajkun qed jitlesta fi żmien propju l-istudenti jmorru lura fuq il-bankijiet tal-iskola. Issa l-iskola li tissemmi inti hija skola li hemmhekk ħajkun hemm investiment ta' 6.5 miljun euro li permezz tagħha nagħmlu refurbishment sieħ tal-istess skola. Tkellimna mal-stakeholders relevanti fosthom anke l-unions u anke l-edukaturi fejn rajna x'inhija l-aħjar sistema li wieħed jista' juża. Il-Ministru Grima spjega li fl-iskola se ssir manutenzjoni straordinarja wara konsultazzjoni ma' dawk kollha li għandhom interess. L-iskola tinqasam b'żewġ areas li huma distinti, mela għandek żewġ spazji li huma distinti. Fejn jkollok l-istudenti li jkunu fi spazju partikolari isir ix-xogħol ta' natura straordinarja fuq il-parti l-oħra u hemmhekk iva ħajkun hemm ix-xogħol għaddej mingħajr ma jtellef l-istess studenti u anke aspetti ta' sigurtà u ta' saħħa tal-istess studenti li ħajkunu qegħdin jieħdu l-lezzjonijiet tagħhom ġo parti oħra li m'għandix taqsam tal-istess skola. Ġala darba jitlesta x-xogħol fuq din il-parti tal-iskola l-istudenti se jkunu qegħdin jimxu għal din iż-żona rinnovata u jibdew ix-xogħlijiet fuq il-parti l-oħra tal-iskola. Bekk jiġi evitat skariġ żejjed li jinqala li kieku l-istudenti kellhom jinqalaw għal kollox minn din l-iskola għal 3 snin sħaħ. Fid-dawl ta' mistoqsijiet mill-ġurnalista tan-nett li insistiet li x-xogħol f'din l-iskola waqaf, il-Ministru għamilha ċara li x-xogħol fil-fatt għadu se jibda. Dak ix-xogħol għadu ħajibda. Jiġifieri mhux kwistjoni li x-xogħol waqaf, ix-xogħol għadu ħajibda skont il-pjani tagħna, skont il-proċeduri tagħna. Aħna għandna pjanat illi minn meta jibda x-xogħol propju issa fil-ġimgħat li ġejjin ikun hemm proċedura perjodu ta' 3 snin u fih il-nesta dak it-3 snin.